Il-ħames ħat-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej: Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Ant il-Mulej hemm it-tieba. Min iħlar tinsejjaħlek Mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa jiena u nitolbok bil-ħniena. Ant il-Mulej hemm it-tieba. Jekk taħtijiet intagħti każ Mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Ant il-Mulej hemm it-tieba. Jiena lil-Mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa s-sebħ. Ant il-Mulej hemm it-tieba. Jistenna Iżrael lil-Mulej, għax ant il-Mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra, u li jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Ant il-Mulej hemm it-tieba. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Is-sintom ma jintomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marit, Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marija kienet dik li dilket lill-Mulej b'żejt ifuħ u xxuttatlu riġlejh b'xuxxita. U Lażru, il-marit, kien huwa. Iż-żewġ nisa bagħtu jgħidu lil Ġesu: Mulej, ara, ħabibek marit. Meta sema l-aħbar, Ġesu qal: Din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja ta' Alla biex biha tingħata glorja lil-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien. Mbagħad qal lid-dixxipli: Ejjew nerġgħu mmorru l-logħdija. Qalu lid-dixxipli: Rabbi, il-lut għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu li ħaġruk u int riġa' sejjer hemm? Weġibhom Ġesu: Mhux 12-il siegħa fiha l-ġurnata. Sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkilx, għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl, jitfixkel, għax ma jkollux dawl. Għalilhom hekk, u mbagħad is-sokta jgħidilhom: Ħabibna Lażru rieqed, iżda ħammur u nqajmu. Qalulu d-dixxipli: Mulej,
Jekk kienu rieqed, jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem mill-mewt tiegħu u huma ħaduha li kien qalilhom fuq l-irqad ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalilhom ċaru tont, Lażru miet. U jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm, ħalli temnu. Iżda jew immorru saħdeħ. Tumas imlaqqam it-tewmi qal li sħabu d-dixxipli, immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm xi 15-il stadju lemm minnha. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex jifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet li Ġesu, Mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmi mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena hu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu, Iva Mulej, jiena nemmen li inti l-Messija, li ben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Kif qalet dan, marret issejjaħ lill-oħta Marija u minn taħt l-sien qaltilha li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semeta qamet minnu fih u marret ħdeħ. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha, kif rawha tqum malajr u toħroġ, marru warajha, għax tħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu, inxteħtet f'riġlejh tgħidlu, Mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Ġesu kif ra lilha tibki u l-lut li ġew magħha jibku wkoll, ħass ruħu mqanqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh? Staqsihom. Huma weġbuh, Mulej, ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lut qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu, ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-għama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu imqanqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu l-blata. Marta oħt il-mejjed qaltlu, Mulej, issa beda jrejjaħ. Ġajlu 4 ijiem mejjed? Għalilha Ġesu, ma jgħidlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal, Missier, irrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, immet dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif qalek, għajjat bleħenoli, Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ, bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħallulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesu emnu fih. Il-kelma tal-Mulej.